Wara li fis-sajf ta' 5 snin ilu tqaċċat minn kap nazzjonalista, issa Adrian Delia mill-ġdid irid jerġa' ikun fl-ogħla pożizzjoni fil-ġerarkija tal-Partit Nazzjonalista. Qabel il-Kunsill Ġenerali Nazzjonalista ftit jiem wara li riżenja Bernard Grech, Delia ltaqa' mal-X Borg f'laqgħa sigrita f'Lukanda f'Ħattart. Hawnhekk ġie rapportat li seħħ ftehim li permezz tiegħu ġie deċiż li Delia se jtellaq waħdu għall-Kap Nazzjonalista. B'dan il-ftehim inkixef b'mod ċar mill-eks Kap Nazzjonalista wara id-deputat Awċi X Borg kiser dan il-ftehim u ħareġ biex ikun is-suċċessur ta' Bernard Grech. Tant li barra d-dar ċentrali mal-ġurnalisti meta teffa l-espressjoni ta' interess, Delia qal li hu raġel ta' kelma u li meta jagħti kelma ma jmurx lura minnha. If I give a word, I stick to my word. If I say I'm going to do something, I will do that something. I am not a man of turning back. Imbagħad f'intervista fuq Timestock ma' Mark Lawrence Ammit, Delia ħareġ ċaru tont għal darba darbtej li kien hemm ftehim bejnu u bejn X Borg. Għamiltu xi tip ta' ftehim, gentleman's handshake jgħidilha li trid. Kemm ġiet ta' ftehim isma' bħalissa jekk joħroġ wieħed minna m'għandux joħroġ ieħor. Iva kien hemm. Kien hemm. Għax jgħid li ma kienx hemm. Iva kien hemm. Imbagħad Adrian Delia ġie mistoqsi b'mod speċifiku minn One News dwar minn bejnu u X Borg qed jgħid il-verità dwar il-patt biex ma jikkontestawx lil xulxin. Huwa kien qalinna li hu biss jgħid il-verità. Dak Delia, X Borg xi ħadd kemm il-darba li kien hemm xi ftehim bejnietkom biex ma tikkontestawx kontra xulxin. Allura x'qed tikwa dwaru llum. Inti x'għattieni u x'qalu X'qed inti qed illum li kien hemm ftehim bejnietkom. Għax jiena ngħid il-verità. Jiġifieri X Borg qed tikdeb? Qed tikdeb Dak li ntqal minn Adrian Delia ġara wara li ftit tal-jiem qabel nies qrib l-eks kap akkużaw lid-deputat Awċi bit-tradiment. Waqt il-podcast ta' Ricky Caruana, ix-xandar Pepe Azzopardi qal li jara lil Adrian Delia bħala Prim Ministru. Ftit jiem wara il-gazzetta kulħadd żvelat kif Pepe Azzopardi, Dun Joe Borg u Pier Portelli qed jgħinu lil Delia biex mill-ġdid isir kap nazzjonalista. Anke l-avukat Edward De Bono ħareġ jappoġġja lil Delia u tenna li jkun Prim Ministru tajjeb. Matul din il-kampanja ħareġ kif Adrian Delia sab l-appoġġ tal-establishment bl-eks kap nazzjonalista kien qal l-avukat tal-Aqda Repubblika u ex-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi għadu parti mill-Partit Nazzjonalista u li mhux uġieħ tara salih. Bil-gazzetta kulħadd żvelat kif Azzopardi beda jċempel lit-tesserati biex jivvutaw għal Adrian Delia. Dan minkejja li Azzopardi kien il-perċimes biex iqaċċat lil Delia minn kap nazzjonalista fis-sajf ta' 5 snin ilu u floku poġġew lil Bernard Grech. Ironikament, f'intervista mal-Malta Today, Delia qal li l-ġlied fil-Partit Nazzjonalista huwa perċezzjoni. Ismani, fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx dan il-ġlied, il-perception, partikolarment efforts tal-Labor jiprofaw pinġu ta'. Tant kemm qed ibaxxi rasu għall-establishment li meta One News taqsih jekk hux komdu b'nies bħal Carol Aquilina u jekk hux lest iwafqu milli repeti l-istess aġir kundannabbli fil-konfront tal-Speaker, Adrian Delia ħarab milli jweġibna. Sejtek fuq membru parlamentari għawli? Il-Partit Nazzjonalista irid jara illi ikun embracing Mhux twiġibni, Dr. Delia. għal kulħadd. Tul din il-kampanja elettorali, Adrian Delia ippropona wkoll li jbiddel id-daħla tad-dar ċentrali għal kafetterija, proposta li l-istess partit kien diġà ippropona 12 il-sena ilu. F'attività f'Għawdex, intervistat mis-sieħba tiegħu, Adrian Delia qal li jittama li l-isturdament jibda jagħtih lill-Partit Laburista. Di tajda ħafna, għal-Maltin ma nafx tfisser, għax qatt ma kont smajta mejt huwa qisu sturdament. Xi ħaġa li nisperaw illi mill-7 ta' Settembru jibda jtih il-Labor il-mejt sewwa. Tul din il-kampanja, Delia kemm il-darba għadda botti li nuqqas esperjenza tal-kandidat liħor X Borg. F'attività minnhom, Delia qal li l-Partit Nazzjonalista ma jaffordjax li esperimenta. Ma naffordjawx illi nesperimentaw. Dan fil-waqt li tul il-kampanja tiegħu Delia kompla jispikka fin-negattività kontra il-Partit Laburista. Dan hekk kif waqt intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonalista, Adrian Delia qal il-Prim Ministru Robert Abela u l-eks Prim Ministru Joseph Muscat m'għamlux ġid lil Malta. Tisemmejt il-Prim Ministri, Adrian Delia, l-ispirazzjoni ta' Prim Ministru ċertament mhuwiex Prim Ministru Robert Abela u Prim Ministru Joseph Muscat.
Imma aħna jiena inħares lej il-Prim Ministri illi għamlu ġid kbir lil pajjiżna.